Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għall il-maskra tal-Gvern qed tiċċarra tuħar iċ-ċar li għall-korruzzjoni tħallas int b'saħħtek u bis-saħħa tal-eżistijak. F'attività politika bit-tema lik f'Birkirkara, Dr. Grech qal li bil-korruzzjoni l-Partit Laburista erra s-saħħa tal-Maltin u qoddiemu l-poplu Malti wawċi mhux jara Gvern Laburista imma qed jara mafja politika li jinteressa biss li tisraq dak li hu tal-poplu. Dr. Grech qal li l-vot ta' 8 ta' Ġunju u l-uniku ħaġa li l-mafja politika ma tistax tieħu. Il-kap nazzjonalista qal li kważi l-kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew qed jitanqu ma' Joseph Muscat li llum qiegħed il-qorti akkużat b'tixħim, ħasil ta' flus u assoċjazzjoni kriminali. Żied li l-Prim Ministru jrid li l-elettorat jivvota l-kandidati lil valuri fundamentali tal-Ewropa qed ikisruhom qabel l-elezzjoni għax qal li l-kandidati Laburisti qed juru b'mod apert li għalihom l-Ewropa ta' drittijiet, tas-saltna ta' dritt, tal-ġustizzja, tal-libertà, tal-kontabilità u ta' politika nadifa ma jfissru xejn. B'kontrast, kompla Dr. Grech, il-Partit Nazzjonalista jippreżenta kandidati stabbiliti u oħrajn ġodda li diġà taw prova x'kapaċi jagħmlu fosthom kandidata li diġà tmexxi l-Parlament Ewropew għalli l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista qed joffru lilhom infushom biex jirrappreżentaw lil poplu Malti wawċi kollu fil-Parlament Ewropew, kandidati tal-partit li daħħal lil Malta fl-Unjoni Ewropea. Żied li filwaqt li l-kandidati nazzjonalisti qed janqu l-valuri Maltin u Ewropej, kandidati Laburisti qed janqu lil min għal flus bih lil pajjiżu. Dwar l-inkjesta Vitals, il-kap nazzjonalista qal li hemm 3 fatti li huma l-qofol ta' kollox. L-ewwel insterqu mijiet ta' miljuni minn bwiet in-nies. It-tieni li 4 ġudikanti u l-Awditur Ġenerali diġà sabu li dan kien kuntratt fraudolenti. U t-tielet li din is-serqa setet issir biss bil-kompliċità tal-Gvern. Kompla jgħid li fadal niskopru min kienu l-korrotti prinċipali, min kienu l-prinċipjanti u min kienu dawk li ħallew il-korruzzjoni ssir. Żied li jonqos biss li l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija jridu jagħmlu xogħolhom fil-qorti.